Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu, Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Fuq din il-nota rrid nibda l-pritkativ dan il-jum qaddis. Rida tajba, kelma qasira, ma titlob ħafna mpemm minna. Dan partikolarment fil-miliet ta' din is-sena, meta l-ħsib tagħna huwa fil-pandemija li messet id-dinja kollha. Kemm għaddilna minn rasna u rraġunajna, tgħid ser ikollna miliet, x'miliet ġej fuqna. Alla qatt ma jinsiena, meta ġie fostna 2000 sen ilu, ġie biex jibqa' magħna. Ġesu huwa magħna dejjem u f'kollox, anke f'din il-pandemija Ġesu jinsab magħna. Żgur li f'din is-sena dawn il-ġranet kienu aktar ħiemda, imma wkoll aktar profondi. Ikolli ngħidilkom din il-miliet ta' dis-sena jiġbaħ aktar lill-ewwel wieħed meta Ġesu twieled fis-skiet tal-lejl. Twieled mingħajr ħafna dwal fuq l-art imma bil-kewba ta' Betlem tiddi fid-dalma tal-lejl. Iddiet fuq il-modijiet wisejn tal-ħajja ta' kull bniedem ta' kull żmien. Twieled b'umiltà biex parajja nagħmlu l-kuraġġ u noqorbu biex nintaqgħu miegħu. Aħna nħossuna palli kieku konna rajja li nifirħu għal din l-aħbar u nitilqu biex infittxu l-verità. Kemm għandhom xelmuna dawk ir-rajja li bnat dikkir telqu biex xiraw kemm kienet minna l-kelma tal-Anġlu. U meta waslu ħdejn tarbija, għarfu li kienet tarbija speċjali mimlija bil-preżenza tal-Alla. Dak huwa li waħdu jagħmlu kollox, jagħmel tajjeb għal faqar tagħna hekk li ma ħossunix aktar foqra. Ejjew inħallu l-ħarsa tagħna tistrieħ fuq l-art ta' Betlem u nagħmlu l-aqwa eżempju ta' rieda tajba. Ibda biex San Giuseppe kien raġel ġust, ħadem mal-pjan tal-Alla billi jaċċetta lil Marija li ħadnet tarbija bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Fis-skiet dan ir-raġel kbir qabda wemmen is-sejħa tal-Alla. Seta protesta l-fatt li Marija kien se jkollha tarbija b'mod misterjuż. Seta ddubita jew forsi seta anke jakkuża lil Marija, imma ma għamilx hemm dan għax fidi u rieda tajba. Għamel ħiltu kollha biex jitwettaq il-pjan tal-Alla għas-salvazzjoni tal-bniedem u għal Iva għas-sejħa li saritlu. X'ngħidu għal Marija tfajla fil-żbaż minn ta' ħajjitha, aċċettat missjoni verament ila li ssir Alla b'tant riskju għal ħajjitha f'dawk iż-żminijiet. Tafu l-aħwatijiet dan xi fisser? Araw intom l-ombijiet x'kapaċi tagħmlu biex wellittu lilna, biex robbejtuna, edukajtuna u wennistuna. X'missjoni kbira għandhom l-ommijiet? U Marija kellha missjoni akbar, ridet tieħu ħsieb li bent Alla li sar bniedem bħalna. Ngħid għalija dem ħabbaw il-paċenzja li tieħu ommi bija, m'għandix kliem biżżejjed biex infehmkom dan, mela immaġinaw omna Marija x'responsabilità kellha ġġor. Biss ridet tweled li bent Alla b'tant sibijiet li kellha f'moħħha, imma b'tant imħabba u fl-istess ħin b'tant niket konxja li Ġesu kellu jbati jmut biex isalva lilna l-mitinbin. Kultant laqs lil dawk qrib tagħna ma naslu nħobbu daqshekk, imma Ġesu twieled mietu qam għal dawk in-nies rieda tajba kif ukoll għal min ma jsib spazju għalih f'qalbu. Li ma mħabbat niċċelebraw illum, imħabba bla kundizzjoni, bla egoiżmu u bla interessi personali. Rieda tajba fl-aqwa tagħha. U għalhekk meta f'dan il-ġemat tal-pandemija staqsejna, tgħid ser ikollna miliet, għandna tweġiba ċerta. Iva se niċċelebraw il-miliet għax Alla jinsab magħna. Ġesu Kristu qiegħed f'maxtura għax hu rid jaqsam magħna il-provi, id-dmuħ, id-tbatija u ma jħallilniex il-tiema. Il-kol għandna bżonn il-miliet għax għandna bżonn ta' dawl divin għal din id-dalma kollha. Il-COVID-19 ħassrilna ħafna affarijiet mill-ħajja tagħna, imma ma jista' qatt jilħaq l-qalb jew ir-ruħ tagħna biex iħassar it-tama tagħna f'Alla. Inħeġġiġkom sabiex quddiem għajnejna inġibu l-art ta' Betlem simbolu ta' sliem. Kif jgħidu biex tagħti irid ikollok. Ejjew l-ewwel nett insibu l-paċi fina nfusna. Aħna l-kol ġejna maħbubin minn Alla meta tagħna lilu nnifsu fis-sura ta' bniedem bħalna. Kull bniedem akkusta vulur bla prezz, meta Alla sar bniedem, kull bniedem sar b'sinjal tal-preżenza tal-Alla. Għalhekk aktar ma jkollna rieda tajba biex naqsmu qalbna fuq għall-oħrajn, aktar niżżeraw it-tama. Kull meta nħobbu u nagħtu bla kondizzjonijiet, nkunu qegħdin nibnu dinja aħjar. Aktar ma nħobbu nkunu ġenerużi, aktar niksbu sliem u għena fina nfusna waqt li nxerduha fuq l-oħrajn. Tajjeb mela li nogħżu l-ħajja sabiħa li tagħna l-mulej, ejjew jitfit indur lejn Ġesu tarbija u nitolbuh biex inħarsu lejn l-oħrajn tant għoża, nisemgħu lill-oħrajn tant attenzjoni u nkellmu lill-oħrajn tant imħabba. Din ir-rieda tajba biss naslu biex fuq l-aħbarijiet ma nibqgħux naraw aktar xini tal-waħx u minflok nies li jidjolagaw, mexxejja li jsibu tarf il-kriżijiet, imexxu b'rispett sħiħ lejn l-umanità kollha, isostnu rispett l-ambjent naturali u l-ħejjaq li jżejnu d-dinja sabiħa tagħna. Dan hu li għandna bżonn niċċelebraw fil-miliet ta' din is-sena,
aktar rida tajba, kull qatra tot. Arra ma naqgħux fix-xibka u ngħidu, imma aħna x'nistgħu nagħmlu? Iva, kulħadd jista' jgħin fil-pjan talla. Aħna l-koll ġejna maħluqin biex nħobbu l-xulxin, għalhekk f'kull wieħed u waħda minna hemm iż-żerja ta' rida tajba. Kull ma għandna bżonn nieħdu ħsieba ta' xulxin biex joħroġ minna l-frott. Biex ma ntawwalx nispiċċa fuq nota tajba, indur fuq il-bambin u l-ewwel li nitolbok biex inħobbok aktar u aktar. Għamil bambin li nħobb ħafna lil dawk li huma l-eqreb għalija, familjari, ħbieb, edukaturi u dawk kollha li b'xi mod juruni li mħabba f'ħajti. Nissel fina l-koll impenn rida tajba li ħabbru l-anġla fuq l-art ta' Betlem biex flimkien ngħixu pal-aħwa u jitfit insibu tarf ta' tant batija. Ejn lil dawk fil-qasam tax-xjenza biex bl-erf tagħhom jaħdmu favur il-ħajja. Lill-familji, ejn lill-mexxejja tal-pajjiżi biex bl-aqal tagħhom imexxu b'impenn soċjali u jħarsu l-ġid komuni. Fl-aħħar nedbierek lil morda kollha u lil dawk li b'tant sakrifiċċji jieħdu ħsiebhom. Ħarisna minn kull din tar-ruħu tal-ġisem, għamilna ħabbara tal-bxara tajba li waslet ilna f'dan il-lejl tal-miet biex monija bil-paċi, bil-kuraġġ u bil tajba, nkomplu nħobbuk f'kull bniedem ta' madwarna. Viva Ġesu Bambin! Redemptoris Mater, que per via celi, que per via celi, porta manes et stella maris succurre cadenti, succurre cadenti, surgere qui curat populo, surgere qui curat populo, tuque genuisti natura mirante, tum sanctum, sanctum genitorem, Virgo prius ac posterius, Gabrielis abore, Gabrielis abore, sumens illudave peccatorum miserere, miserere.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Nitlobkom sabiex issa noqogħdu bil-qiegħda sejrin nitolbu flimkien is-salmi tal-uffiċċju tal-qari, nieħdu l-ktejjeb li hemm fuq is-siġijiet u sejrin inkantaw is-salmi, versi kantawhom il-kor u versi nkantawhom aħna saċerdoti u poplu ta' Alla. Xixxawxu il-ġnus u il-popli rednu għal xejn. Tal-ħadit il-kissirom, għal-ġarra tal-foħar brak ta' mirom. U wissanna l-għedifmu sewa, twilkuni uħomi għakullar. Għaddu l-mulej bil-biza, u bil-roda daw kolla li jiskennu fih. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Il-mulej għalli ibnijiet illum nissiltek. Il-mulej bħala rus jireċ minka marretu.
jismew jitibdew xandru il-glorja ta' Allah. Emil da jitħabbar il-firxa ta' sema. Ma hemmx aħbar u anqas kliem. Ma hemmx leħen li ma jistemax. Li xemx għamlilak biex fihom, u bħala rus ħireġ minn kamaretu, verħana bħal ġgan tal-ġirja tagħha. Gloria al-Missieru lill-Iban u lill-Spiritu Santu. Il-mulej bħala rus ħireġ minn kamaretu. Imsaw baħlewa fuq xuftejk, għalek birkek Allah għal-dejjem. Qalbi tfawwar bil-klim sabiħ, nanni l-anja tiegħi lis-sultan. Il-sidi binnata kittib ħafif. Ħassem qalbini b'sejftek fuq
lascia il sole configgibile, uenta sciusi deca atilima. Kollax bil-bit is-sultan bil-ġawar, min suġ bidek lid-nisa. Jittieħdu bajjat ta' ferħuena, jitlu fil-palazz ta' sultan. Jinfakkar jisbek min nisel il-nisel, jifawruk il-popli għal dejjem ta' dejjem. Kif kim il-bidu jisaw dejjem, u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Jinsaw bahlawa fuq xoftejk, għalek birek Allah għal dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, għad toħroġ fera mit-sok ta' ġesse, għad timbet rimja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej, u l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma'. Iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lil-fqajrin tal-art. Isawwat l-art bix-xettru ta' fommu u b'nifs xuftejh jolqot lil-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà il-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw fl-imkien l-oġol u l-ferħ tal-jun, tfajjel żagħżugħ isuqhom. Il-baqra u l-ors jiraw fl-imkien u l-friħ tagħhom fl-imkien jistrieħu. L-iljun bħal gendus jiekol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħofra tas-serb u t-tifel miftum idaħħal idu fil-bejta tal-lifa. Ma jagħmlux iktar deni u anqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi, għax mimlija l-art bl-għarfien tal-mulej bħalma l-baħar u miksi bl-ilmijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' ġesse jieqaf bħala sinjal lil popli.
lilu ifittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Qari mid-diskorsi tal-Papa San Iljun il-Kbir. Eżis, illum twilet is-Salvatur tagħna, ejjew nifirħu. Mhuwiex sewwa li wieħed isewwet qalbu fejn jimwielda l-ħajja, dik il-ħajja li qerdet il-biża' tal-mewt u imlietna bil-għena tal-ħajja ta' dejjem. Ħadd mhu se jkun imċaħħad minn semu f'din ix-xrara ta' għena li għalih kulħadd xorta waħda u msejjaħ, għax siedna li qeret id-dnub u l-mewt bħalma l-ħadd minna ma sab nieqes mill-ħtija hekk ġie biex jeħles lil kulħadd. Jitenna l-qaddis għax wasal għall premju. Jifraħ il-midneb għax hu mistieden għal maħfra. Jieħu r-ruħ il-pagan għax issejjaħ għal ħajja. Għax li bent Alla fil-milja taż-żminijiet kif fassal Alla il-pjan qoli tiegħu li ħadd ma jista' jiflih, sar bniedem biex jerġa' jħabbeb il-bnedmin mal-ħallieq tagħhom u hekk ix-xitan li bih daħlet il-mewt fid-dinja jintrebaħ bis-saħħa ta' dik l-istess natura li bija hu kien ħareġ rebbieħ. Kien għalhekk li meta twilet il-mulej l-anġli għannew glorja l-Alla fil-għoli tas-smewwiet u ħabbru slim fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Għax huma raw li l-Ġerusalemm tas-sema tibda tinbena mill-ġnus kollha tal-art. U jekk jifirħu daqshekk l-anġli fil-kobor kollu tagħhom, kemm għandhom għax jitennew il-bnedmin fiċ-ċokon tagħhom quddiem emil bħal dan tat-tieба ta' Alla, emil li ħadd ma jista' jfissru bil-kliem. Niżżuħħar lil Alla mela, eżis tiegħi,
permezz ta' Ibnu fl-Ispirtu Santu, għax fil-qalb l-iktar ħanina tiegħu li bija ħabna huwa ħenna għalina u meta konna mejta minħabba dnubietna tagħna ħajja ġdida flimkien ma' Kristu biex bih nkunu ħolqien ġdid, xogħol imsawwar mill-ġdid. Ninżgħu l-bniedem il-qadim bl-emejjel tiegħu u la darba issa ksibna sehem mit-tnissil ta' Kristu ejjew niċħdu l-emejjel tal-ġisem. Ara fon istrani l-kobor tiegħek, int li sseħħibt ma' Alla fin-natura tiegħu, la terġax taqa' fil-post baxx ta' dari bħajja mix-xierqa. Ftakar tal-li ma' ras u ġisem int membru. Żomm f'moħħok li int inqtajt minn taħt is-seta ta' dlamijiet u għaddejt fid-dawl u s-saltna ta' Alla. Bis-sagrament tal-Magħmudija sirt tempju tal-Ispirtu Santu. Qis l-Ispirtu hekk qaddis li jammar fik ma tkeċċieħx minnek b'emejjel ħżiena u tintelaq mill-ġdid taħt il-jasar tax-xitan, għax il-ħlas tal-fidwa tiegħek u d-demm ta' Kristu. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. O Alla, indawwal dan il-lejl qaddis bid-dija tad-dawl veru. Għamel li kif fid-dinja għarafna l-misteru tad-dawl ta' ibnek, hekk ukoll fis-sema nitaxqu bil-ferħ tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Il-poplu li kien miexi fid-dlam rada u l-kbir. In-nies li joqogħdu f'fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena, huma ferħu quddiemek, bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qor li jħabbat fit-taqtija, kull mantel marrar fid-dem jispiċċa l-ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldilna tifel, ingħatalna iben, is-seta tkun fuq spallejh u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep ta' Slim. Kbira tkun setetu u slim bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu u jwettaqha u jisaħħaha bil-ħaq u s-sewwa minn issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Salvatur li u Kristu il-mulej. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li u Kristu il-mulej. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu mulej birku ismu. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li u Kristu il-mulej. Ħabru min jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu, x'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu. Fost leġubijiet tiegħu. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Ħajfirħu smewit u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih. ħajifraħ ir-raba u kull ma fih u s-siġar tal-bosk. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej. Qudiem il-mulej għax-ġej biex jagħmel ħwejjeġ kbar u jagħmel ħaq mill-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Flimkien? Illum tweldilna Salvatur li hu Kristu il-mulej.
Tieni qari. Deret il-grazzja ta' Alla lil bnedmin kollha. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Aziz, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lil bnedmin kollha. I trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien. U nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dik il-ħabta ċesari Awgustu ħareġ digriet biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Kirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Ġuseppi wkoll mar mill-Galilija mill-belt ta' Nażaret u tela l-Ludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem, għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David, biex jinkiteb flimkien ma' Marija l-arusa tiegħu, illi kienet tqila. Ġara li meta kienu hemm Marija għalqilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha fi sqietu u meditu f'maxtura għaliex ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi ragħja fir-raba' qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U derilhom anġlu tal-mulej, il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu għalilhom tibżawx għaliex araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li ser ikun għall poplu kollu. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li huwa il-Messija, il-mulej. U bħala sinjali kolkom dan, issibu tarbija imfisqija u mimduda f'maxtura. F'daqqa waħda ingħaqdu mal-anġlu qatt kbir taqtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewwiet u slim fl-art lill-bnedmin illi jogħġbu lilu. Il-kelma tal-mulej.
Mela l-anġlu kif għadna kif smajna li rajja qalilhom ġejt natikom aħbar ta' ferħ għax tweldilkom Salvatur. Il-mistoqsija li tiġini l-lejla hija din. Għandna bżonn Salvatur? Il-ferħ illi qiegħed iħabbar l-anġlu illum se jmissni lili illum nisrani tas-sena 2020. Iva, għandna tassew għax nifirħu. Iva, għandna bżonn Salvatur. Għaliex? Għax dak li uġen għalina għal Alla u sapjenza u intelligenza. Dak li ju dawl għalina għal Alla u għadlam. Dak li ju djufija għalina għal Alla u għawa. Illum b'din il-ġrajja tal-miliet tibda l-istorja tal-Vanġelu illi jinsegwu matul is-sena liturġika kollha. U ħafna drabi din il-ġrajja turina kemm il-loġika ta' Alla, il-ħsibijiet ta' Alla huma differenti mill-ħsibijiet tagħna. It-toroq ta' Alla kemm huma mbedin mit-toroq tagħna. Smajna l-introduzzjoni ta' Salluqa. Cesare Augusto. Cesare Ottaviano li fi żmienu sejjaħ lilu nnifsu jew aħjar ġie msejjaħ mis-Senat bħala Awgustu, xiġifieri Alla. L-ewwel imperatur ta' Ruma li jsejjaħ lilu nnifsu Alla. U bħal kull imperatur li jisħoqlu l-isem irid iżomm il-kontroll tal-art fejn jaħkem, tal-Imperu Ruman kollu x'jagħmel? Iċ-ċensiment. Iċ-ċensiment mhux għajr sinjal ta' dan il-bniedem Cesare Ottaviano Augustu Divin illi jsejjaħ lilu nnifsu Alla li jrid isir, jrid jitla' l fuq minn dak li hu. Bħalek, bħalna. Aħna wkoll rridu nilħqu, rridu nsiru, rridu nikbru, rridu naħkmu. Għalfejn jagħmel ċensiment Imperatur Ruman? Għal żewġ raġunijiet sempliċi biex jott l-irjuż tan-nies mod speċjali tal-irġiel ħalli jkollu min jiġġilidlu l-armata u jott l-irjuż kollha biex ikollu il-min iħallas it-taxxa. Daw kienu żewġ raġunijiet għalfejn kien isir ċensiment. U min-naħa l-oħra għandna lill-Alla illi ma joqgħodx fit-text tiegħu li hu daqs Alla imma jiċċekken u jsir bniedem, isir tarbija u llejla nistgħu ngħidu jsir biċċa ħobs. Alla li jagħżel l-iktar dgħajjef. Alla li jirraġuna li jimxi triq bil-maqlub ta' kif nimxu aħna, ta' kif jimxi l-bniedem. Hija aħbar li taħsadna, hija aħbar li ibqgħu ċerti li qatt mu se niżluha għal kollox fil-fond tal-qalb tagħna. Dejjem se nibqgħu nikkumbattu u niġġieldu magħha għaliex għax ġo fina hemm dak l-ego, hemm dak il-jien li jrid jidher, li jrid iqowm, li jrid jikkontrolla, li jrid ikun ikollu l-poter fuq l-oħrajn u dak mhux kemm neqirduh millu malada. Imma fejn hu l-ħelsien f'dan kollu? Fejn hu l-ferħ f'dan kollu? Fil ma tkunx il-ferħ, fil tkun dajjef il-ferħ. Fejn hu l-ħelsien? Għaliex l-anġlu iħabbar Salvatur meta Alla jagħżel id-djufija. Kieku jkollna ngħixuha din l-esperjenza tal-Vanġelu tal-lum, ibqgħu ċerti li tassew niksbu l-ħelsien. Ibqgħu ċerti li tassew
ngħixu l-ferħ. Għaliex? Għax fi kliem sempliċi l-Vanġelu tafu x'inhu jgħidilna llum. Li minnu dak id-dlan fejk li jdejqek? Li minnu dak it-tifel li tistħi minnu li għandek fil-familja, li tistħi għax għandek lilu jew għandek lila? Li minnu dik il-persuna li inti ma trejċ? Li minnu dak id-difett fejk li inti iħammarlek wiċċek? Il-Vanġelu qiegħed jgħidlek isma' tox tinkwieta m'għandekx għalfejn. Għax Alla għażel dik il-kantuniera l-iktar dgħajfa ta' ħajtek biex ikun preżenti fija. Alla għażel li jkun fl-iktar dgħajjef. Alla għażel dak li inti tistmer, dak li inti jdejqek, dak li inti tistinka l-ħin kollu biex tattieħ, dak li jħodlok ħafna enerġija fil-ħajja biex turi mod ieħor, biex ma turiex għax tistħi minnu. Anki l-istess dnub tiegħek. Alla sar dnub għalina jgħidilna San Pawl. Allura l-ewwel qabel kollox, il-Vanġelu tal-lum jistiednek biex taċċetta lilek innifsek kif int. Biex ma tinkwetax, ma tippreokkupax li tkun differenti minn dak li int. Għax Alla jħobbok kif int, fid-djufija tiegħek. Jekk inti jidhirlek li m'għandekx djufijiet, allura m'għandekx bżonn ta' Salvatur. Jew forsi għandek bżonn tara lilek innifsek aħjar. Għax minnu perfett. Il-problema tagħna l-bnedmin illum x'inhi? L-illużjoni illi aħna nistgħu nsolvu l-problemi kollha tagħna. L-illużjoni li bil-flus naslu kull imkien, li bil-flus nistgħu nagħmlu kollox. Hekk forsi din is-sitwazzjoni li qegħdin ngħixu, is-sitwazzjoni tal-pandemija, forsi qed turina li dan mhux veru, dan mhux minnu. Li għandna l-limiti tagħna, li hemm id-djufijiet fina. Huma propju dawk id-djufijiet, l-aħjar art, l-aħjar terren fejn jista' jinżel is-Salvatur biex jagħtina l-ħelsien. Huma l-parti tagħna tal-Vanġelu. Id-djufijiet tagħna huma r-rol tagħna, l-irwol tagħna fil-Vanġelu. Għax jekk maħniex konxi mid-djufijiet tagħna, qatt maħna se nsejħu lil Alla Maranatà. Ejja mulej Ġesu, ejja salvani, ejja x'għandi bżonnok. Imma jekk jien konxju mid-djufijiet tiegħi, jekk jien konxju minn dak li hu dajjef fija kif jgħid San Pawl, allura nagħmel wisa fija għall-qawwa ta' Alla li teħlisni, li salvani. Alla jista' jkun Alla miegħi. Alla jista' jkun Immanuel miegħi. Sakemm jien nagħmillu wisa f'ħajti. U żewġ modi kif issalvana din it-tarbija ta' Betlem huma daw li ġejjin. L-ewwel qabel kollox. Il-mulej Ġesu tarbija f'Betlem kif qalilna tfajjel li jagħmel il-prietka qabel il-quddisa. Iqanqal f'kull wieħed u f'kull waħda minna dak li hu sabiħ, dak li hu tajjeb, dak li hu pożittiv. Iqanqal fina l-ħniena, l-imħabba. Meta tħares lejn tarbija mingħajr ma trejt, jekk tkun intonat, jekk moħħok ikun jaħdem sew, mingħajr ma trejt, inti tispiċċa biex tiggusta. Dik it-tarbija toħroġ minnek l-isbaħ, l-aħjar, toħroġ minnek l-imħabba. U l-mulej lilek irrid isalvana b'dan il-mod, billi joħroġ minna l-imħabba, joħroġ minna l-pożittiv lejn dak li hu l-iktar dajjef fina, lejn dawk li huma l-iktar dajfa madwarna. Dan hu l-ewwel ħelsien li jagħtina l-mulej, it-tieni ħelsien huwa l-ħelsien mill-preokkupazzjonijiet li aħna nilħqu, li aħna nkunu, li niġu stmati, li nkunu importanti, li jkollna valur. Għax l-anġlu li rraja llum qalilhom tweldilkom Salvatur,
tarbija mimduda f'maxtura. Is-Salvatur huwa d-djufija huwa l-iktar dajjef biex jien u int ma nistħux la minna nfusna u lanqas mill-oħrajn meta niltaqgħu mad-djufija tagħna. Biex jien u int id-djufija tagħna tfakkarna falla li sar dajjef biex jerfana, biex jitellana l-fuq. U jien u int meta niltaqgħu mad-djufija tal-oħrajn minn flok li nippuntaw subajna, minn flok li niġġudikaw, minn flok li nwarbu u noħolqu l-emarġinati, niftħu jdejna, niftħu moħħna u niftħu qalbna biex nilqgħu. Il-mulejja tina l-grazzja li fil-ġraja li qegħdin niċċelebraw illum insibu l-paċi vera tal-qalb ma' nfusna billi nilqgħu lilna nfusna kif aħna kif jilqana hu bid-djufijiet tagħna, bid-difetti tagħna u billi nilqgħu lill-oħrajn bid-djufijiet tagħhom, bid-difetti tagħhom. U allura meta tmur id-dar wara din l-Ewkaristija tal-lejla, iddeċiedi li tħobb iktar lil dik il-mara li forsi bħalissa qiegħda tdejqek, li tħobb iktar lil dak it-tifel li forsi bħalissa qiegħed iġalek tistħi, li tħobb iktar lil dak il-ġenitur illi forsi lilek ma takx daqskemm tal-il-ħowk jew lil-loħtok, li tħobb iktar lil-ġar jew lil-ġar li huma forsi meqjusin bħala il-persuni li mhumiex denji li jkunu fit-triq tiegħek. Ew nitolbu lill-mulej biex jagħtina dawn l-għajnejn tiegħu, dawn l-għajnejn li kapaċi jħarsu fil-bogħod, li kapaċi jħarsu lilien minn dak li hu n-normal u jmorru fil-periferija. Ifittxu l-eċċezzjoni, ifittxu d-dajjef, ifittxu dak li għajnejja ma jarawx, anzi dak li għajnejja jridu jeħilsu minnu. Ew nitolbu lill-mulej biex jagħtina l-għajnejn ta' mħabba tiegħu li kapaċi jerfgħu lill-batut, li kapaċi jilqgħu lid-dajjef, li kapaċi jgħinu lil minu fil-bżonn. Meta niġu biex nistqarru il-misteru tal-inkarnazzjoni, ninżlu għarkubtejna u nagħmlu mument qasir ta' skit. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem minn seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verxni u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-tielet jum għamil l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema, jiet fuq il-lemin tal-missier, u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem, u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-missier u mill-liben, li jum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem fhom il-profeti. Fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika, nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' tnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet, mill-ħajja ta' żmien li ġej. Amen.
Aħna nroddu ħajr lil Alla għaliex jum imqaddes speċjalina bit-twerid fostna tal-iben ta' Alla. Nitolbuh il-grazzja li kif qed nifirħu llum għax arafna l-misteru tad-dawl ta' ibnu l-Ażiż, hekk fis-sema nitaxqu bis-sebħ tiegħu meta jasal il-waqt. Għall-Knisja biex issir dejjem iżjed tixbaħ lil Kristu li Ommu Marija wilditu fil-faqar u fl-umiltà nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-bnedmin foqra, imwarbin u vittmi tal-vjolenza u tal-gwerra biex il-mulej iġbilhom id-don tal-paċi dejjima nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għat-tfal tad-dinja kollha u l-aktar għal dawk li huma bla ġenituri, bla dar u bla ikel, jew li huma maħqurin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal paċi fid-dinja u f'pajjiżna biex Kristu jgħallimna nħobbu u nirrispettaw lil xulxin bħal aħwa, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina li nġbarna f'din l-Ewkaristija fil-miliet tal-mulej biex nilqgħu lil Kristu f'ħajjitna kif laqgħuh Marija, Giuseppi u r-Rajja, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej missier Alla tagħna, bil-misteru tal-verb tiegħek magħmul bniedem, rajna dawl ġdid mid-dija tiegħek. Għatina li nkunu dejjem imdawlin minn din id-dija biex ma nfittxu qatt id-dlamijiet ta' dnub bi Kristu Sidna. Amen. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox.
ħatkun toġbok mulej l-offerta li qed nagħmlulek fil-festa tal-lum biex b'din il-qima qaddisa tagħna u bil-grazzja tiegħek naslu għall glorja ta' Kristu li fih tinsab miegħek in-natura tagħna l-bnedmin bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax bil-misteru tal-verb magħmul bniedem rajna dawl ġdejt mid-dija tiegħek. Hekk li aħna u narfu lil Alla f'sura li naraw, bih ninġibdu biex inħobbu dak li issa ma narawx. Għalhekk mal-anġli, mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla età.
Qaddis tassew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inta til-ħajja kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tuħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek miċċo kontana li tolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu sidna li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata għalina ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li bija ibnek fdina u tal-qawmin u t-tluħ glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu b'radd il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Araf fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li ser nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek nimtlew bl-Ispirtu Qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, mal-Apostli il-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun tasliem u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba il-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja, il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku. Miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tieba it-talb u x-xewqat ta' din il-familja li jintritta tinġabar madwarek. Għader missier ħanin lil ulidek kollha kull fejn jinsabu u għaqqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal daw kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek bi Kristu sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ejjew nitolbu kif allimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħa tiegħalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu Ġesu. Id-djufija fajnejna, imma l-qawwa ta' Alla, Alla li jinsab fid-djufija. Dan hu dak li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Atina nitolbuk mulej Alla tagħna li aħna li nġbarna ferħana biex niċċelebraw it-twelid tal-feddej tagħna ikun jistħoqilna nissieħbu miegħu permezz ta' ħajja tajba bi Kristu Sidna. Amen. Fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni fissem il-kapitlu tal-katedral, fissem il-komunità parrokjali, partikolarment is-saċerdoti li jaħdmu f'dil parroċċa, l-kunsill parrokjali, il-katekisti, il-komunità kollha, natik il-miliet it-tajjeb fl-ispirtu ta' dak illi jinti qsamt magħna fl-omelija tal-lejla. Jalla l-kol kemm aħna mmexxijin minnek bħala r-raj tagħna, aħna narfu li l-Alla sewwa sew fejn hemm id-dajjef tal-ħajja tagħna. U dak li forsi ħafna drabi aħna ta' bnedmin li aħna nwarbu nistmerru, dak huwa l-foħrija ta' Alla fil-ħajja tagħna, il-fidwa tiegħu f'ħajjitna. Jalla tkompli bħala raj ta' din id-djoċesi anke llum f'dan l-ewwel miliet tiegħek hawnhekk f'dan il-katedral magħna, tkompli tmexxina f'din id-direzzjoni. Nieħu din l-okkażjoni sabiex ngħid grazzi lill komunità kollha illi tat sema fiċ-ċelebrazzjonijiet li kellna tan-novena partikolarment mill-kbar saż-żgħar, il-katekisti s-sem tagħhom, l-impenn ta' kulħadd partikolarment f'ġesti ta' karità fiskiet ma' dawk li huma weħidhom mal-morda tal-parroċċa u ma' dawk li huma imġarba. Fit-tmiem ta' din iċ-ċelebrazzjoni it-tfal din jirċievu xi ħaġa ċkejkna tal-miliet is-soltu nibatalihom hawnhekk biex aqassamilhom l-isqof din is-sena fiċ-ċirkustanzi li nsabu fihom suppost illi għaddew l-abbatini jqasmuhom. Qabel ma ntemmu din iċ-ċelebrazzjoni sejjer insejjaħ lil Luka Kallejja jiġi hawnhekk sabiex jirċievi t-tifkira minn idejn l-isqof fl-okkażjoni tal-priedka tat-tifel li għamlilna. Bravu tassew nagħtuh ċabċipa. Grazzi lil mami tiegħu partikolarment Marcel li għalmitu l-priedka. Prosit bil-qalb. U nsejjaħ ukoll lil Naomi Marie Grek illi f'dawn id-disatijiem tan-novena mbagħad illum f'dan il-lejl tal-miliet selmet lil Madonna bl-antifona tal-alma. Ejja hawnhekk Naomi nagħtuha ċabċipa. Ngħid grazzi lil kappella tal-katedral taħt id-direzzjoni tas-Sur Mast Josef de Brinkat flimkien ma' dawk illi jħejjew il-kor Karmel, P. Grek, kif ukoll Mariella Spiteri Ċefaj, dawk kollha mużiċisti u membri tal-kor li janimaw din iċ-ċelebrazzjoni. Grazzi lil dawk li ħejjew il-Knisja, lis-San Kristan, saċerdoti, abbatini u tant helpers. Min qalbi nawguralkom il-kumplament tal-festi tajba. Il-Missier tagħna fi Kristu Anton Tewma għal grazzja tal-Alla u tas-Sieda Apostolika Isqof ta' Għawdex jagħti lil dawk kollha hawnhekk preżenti niedma meħtijietom imqarra u mqarbna il-barka apostolika bl-indulġenza plenarja. Itolbu lil Alla l-Papa Franġisku għall-Isqof tagħna u għall-Knisja mqazza omna u fiċċu li tgħixu faqda sieħa magħha bħajja li toġob lil Alla. Precibus et meritis Beate Mariae Semper Virginis, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium Sanctorum Misereatur Vestri Omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sancti, discendat super vos, et maneat semper. Amen. Amen.
Qabel ma ntemmu ċelebrazzjoni wkoll nixtieq nirreċiproka l-awguri tiegħi lill-arċipriet, lill-vigarju, lill-kapitlu, lill-kleru, lilkom li qegħdin hawn il-voluntieri, ħafna voluntieri ta' din il-parroċċa. Nirringrazzjakom minn qalbi nagħtikom militħini, awguri ta' militħini b'mod speċjali lill-morda tagħkom, lil dawk li hemm fid-djar, lid-dajfin tagħkom. Hekk jalla dan il-miliet iressaqna dejjem iktar, mod speċjali fil-kuntest tal-pandemija, lejn minu fil-bżonn, lejn minu dajjef, il-miliet it-tajjeb. Morru fil-paċ ta' Kristu.